Il-kumpanija Ernst & Young se tkun qed tespandi l-operat tagħha f'Malta. Ernst & Young li toffri servizzi speċjalizzati lil kumpaniji li jinvestu f'Malta mistennija timpjega madwar 50 persuna oħra li jispeċjalizzaw fis-servizzi finanzjarji. Dan mistenni jsir fi żmien 6 xhur. Ħabbar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt l-indirizza qatt ta' investituri f'konferenza f'Londra mtella mill-istess kumpanija. Fl-isfond tat-tema tal-konferenza Malta miftuħa għan-negozju, il-Prim Ministru Joseph Muscat wieġeb għal mistoqsija li tberren f'moħħ kull investitur barrani għalfejn ninvesti f'Malta. Bl-akbar sodisfazzjon, Joseph Muscat tkellem dwar dak li jiddeskriva bħala miraklu ekonomiku żgħir li qed tesperjenza l-ekonomija Maltija. Tkellem dwar kif riżultat tal-politika pożittiva fil-konfront tal-investituri, Malta kisbet investiment barrani dirett rekord. Sostna li dan seħħ ukoll għaliex Malta nbidlet bl-istess ritmu li bieħed tinbidel id-dinja. Biex inkiseb dan l-investiment kien hemm matt ta' skemi li l-Prim Ministru kellem dwarhom lill-investituri. Iżda hemm fatturi oħra li qed jiġbdu l-investiment lejn pajjiżna, bħal fatt li Malta hija ħabb loġistika ideali minħabba il-pożizzjoni ġeografika u l-infrastruttura eċċellenti fil-portijiet. Tkellem ukoll dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Filwaqt li fakkar li l-programm Malti huwa l-uniku wieħed approvat mill-Kummissjoni Ewropea, tenna li l-programm għandu lan li jiġbed lejn Malta talent li jista' jikkontribwixxi għall-iżvilupp ekonomiku tal-pajjiż. B'ottimizmu, il-Prim Ministru refera għal kummenti pożittivi ta' aġenziji u istituzzjonijiet internazzjonali dwar kif jidher il-ġejjieni ta' pajjiżna, bħall-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu Standard & Poor. Dan fil-waqt li fil-jiem li ġejjin joħroġ ir-rapport tal-Aġenzija ta' Klassifikazzjoni tal-Kreditu Fitch.